L-obbligi ta' sid binja, responsabiltajiet tan-nies li għandhom ikunu mqabda f'xogħlijiet ta' kostruzzjoni u regoli tal-kostruzzjoni inklużi fil-liġijiet sparpaljati se jinġabru f'commensment notice. Dokument ġdid li kull min biħsibu japplika xi xogħlijiet ta' żvilupp jew biex jirregolarizza l-binja tiegħu se jkollu jimla. Id-dokument mhux biss se jservi biex jissimplifika u jiġbor dak kollu li għandu jkun jaf min jixtieq jiżviluppa proprjetà, iżda se jipprevjeni s-sitwazzjoni fejn minħabba nuqqas tarfien tal-liġijiet sid binja jinżamm responsabbli għal riperkussjonijiet li jistgħu jinqalgħu waqt jew wara l-kostruzzjoni. Dan partikolarment fid-dawl li fejn jidħol il-bini hemm involuti ħafna nies bħal periti bennejja u site managers u tul is-snin inħolqu liġijiet varji li jirregolaw responsabiltajiet rispettivi ta' kull rwol. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Deborah Xkembri fissret kif dan id-dokument mhuwiex se jintroduċi liġijiet ġodda iżda se jara li dawk eżistenti ikunu magħrufa minn kulħadd. Il-commencement notice propja dak li qed tagħmel. Peress li hija notice fejn kull min hu responsabbli jrid jieħu responsabilità tiegħu, ħajkun elenkat minnu l-bennej, minnu supervisor, ħajkun hemm ukoll liema liġi tintroduċi dik l-obbligu u li l-persuna li qed tapplika jieħu l-obbligu fuqu jekk ma jqabbadx il-persuna adattata. Robert Mużumeċi, konsulent fi dan is-segretarjat, stqar li l-commencement notice se jservi biex ikunu kjarifikati oqsma oħra. Fosthom meta jitqies li jibda japplika permess, għaliex dawn se jiskattaw la darba jkun sottomess il-commencement notice l-awtorità tal-ippjanar. Din l-inizjattiva se tajnu koll il-qrati għaliex biċ-ċertezza legali li joħloq id-dokument f'każ li xi ħaġa tmur ħażina jew f'każ li terzi persuni jixtiequ jikkontestaw xi kostruzzjoni tkun identifikata l-persuna responsabbli bla problemi. Peress li l-proċess ta' żvilupp jinvolvi numru ta' regolaturi, il-formula tal-commencement notice infissa kienet infassla b'mod konġunt. Iżda biex tkun verament holistika se tinfeta konsultazzjoni pubblika fejn sa 28 ta' Diċembru il-pubbliku jista' jgħaddi suġġerimenti tiegħu wkoll.